Iktar qdiet mhux governattivi qed jibbenefikaw minn fondi Ewropej biex ikomplu jkatru l-ħidma kulturali u artistika fil-lokalitajiet rispettivi tagħhom. Dawn il-fondi qed ikunu allokati permezz ta' tliet gruppi ta' azzjoni lokali li huma dak ta' Għawdex, ta' Xlokk u tal-Majjistral. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-każin tal-Banda San Filep f'Ħażebbuġ, is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Ian Borch tkellem dwar kif il-fondi qed jagħmlu possibbli diversi proġetti. Jew inħasab li dan huwa investiment bla preċedent li jistgħu jagħmlu diversi għaqdiet li jista' benefikaw minn madwar 1 miljon euro sabiex ikomplu ikabru l-attività tagħhom fil-qasam kulturali u artistiku fir-reġjun tal-Majjistral. Qed nitkellmu minn proġetti li jibdew mis-Siġġiewi, sal-Mellieħa, San Pawl il-Baħar u ovvjament pajjiżi bħal Ħażebbuġ, Ir-Rabat u lokalitajiet oħrajn. L-għaqda Każin San Filep se tkun qed taħdem biex titranġa s-sala fiċ-ċentru tagħhom li sservi wkoll bħala post għat-tagħlim mużikali. Il-President tal-Każin, Filip Xortino, qal li dan il-proġett kien ilu jberren f'moħħ id-diriġenti ta' din l-għaqda, iżda ma kienx ikun possibbli li kieku ma kienux dawn il-fondi.